Eżis telespettaturi ta' TVM2, insellmilkom u nilqakom għal din l-edizzjoni ta' Sensilena. Nispera li tinsabu tajbin. Illum ħsibna biex propju il-programm tal-lum nededikaw propju għal dan il-moment partikolari illi l-koll qegħdin ngħixu fil-ħajja tagħna. Nasib kieku jkolli noħroġ hemm barra u nagħmel Vox Pop u nsaqsi domanda ġenerika bħal inti tixtieq li l-ħajja tiegħek terġa' lura n-normal, terġa' lura għal kif konna qabel il-COVID. Ir-risposta ta' ħafna żgur li ser tkun iva u jekk jista' jkun issa illum qabel għada ma nistennewx iktar. Qegħdin fi staġun qisu ta' stennija, ejjin hekk nara. U llum ħankunu qegħdin niddiskutu dan, l-effetti tiegħu fuq il-familji tagħna, fuq in-nies li nħobbu, fuq ir-relazzjonijiet tagħna. Dan se nkunu qegħdin niddiskutuh flimkien mal-Isqof ta' Għawdex Monsignur Don Anton Tewma, illi reġgħet magħna llum insellimlek u nirringrazzjak talli ilqajt l-istedina tagħna l darb'oħra. Insellimlek u nirringrazzja lilek u nsellem ukoll it-telespettaturi ta' TVM2. Dan huwa żmien ta' stennija għaliex il-COVID ma nistax nafsilha buttuna u nagħmel delete u nerġa' lura l-ħajja kif kienet qabel. Sfortunatament jidher illi ħattul ftit mhux ħażin din il-biċċa xogħol. X'taħseb li jistgħu jkunu l-effetti anki forsi minn dak li qed tara inti fuq il-familji tagħna jekk din ma narfux naċċettawha, nitalmu ngħixu biha u anki nieħdu ħsieb ir-relazzjonijiet tagħna wkoll anki matul dawn iż-żminijiet. Naħseb illi l-ewwel qabel kollox wieħed irid jara kif qegħdin ngħixuha. Veru, inti semmejt li ħafna minnha qed ngħixuha b'sens kbir ta' stennija u ġifieri qisu diġà qegħdin naħsbu jew moħħna l-ħin kollu jaħseb kif nistgħu nkunu wara, kif nistgħu nkunu aħjar meta tgħaddi. Però naħseb li hemm ħafna oħrajn li għalihom, mo speċjali ġenerazzjoni żagħżugħa, li għalija jista' jkun li mu qed jiġri xejn jew qiegħed jiġri ftit. Baqgħu għaddejjin kważi bil-ħajja normali u kull ma qegħdin iħossu ma r-restrizzjonijiet illi qegħdin jgħixuhom bħala impożizzjoni minn fuq u sempliċement u xek jippruvaw jiżgiċċaw u jaħarbu meta jsibu ċ-ċans b'tali mod li jibqgħu jgħixu l-ħajja normali. Għax għalihom ma nbidel xejn. Imma jista' jkun li din in-normalità li qed issemmi hija aktar ribelljoni milli normalità, jiġifieri fejn għandek jekk issemmi żgħażagħ pereżempju li għalihom anki il-kuntatt uman anki fiżiku tant huwa importanti u bħalissa qed ngħidulhom le ma tistax toqgħod bil-maskra, trid iżomm id-distanza, ma tistgħux toqgħodu ma' xulxin, trid toqgħod attenti li l-affarijiet tiegħek iżommhom tiegħek, ma taqsam xejn ma' ħadd ieħor. Ekku, jiġifieri jista' jkun ukoll li qegħdin jgħixuha f'sens ta' ribelljoni, però jiena naħseb li hemm numru ta' nies almenu iltqajt ma' wħud mod speċjali nerġa' ngħid adolescenti u żgħażagħ illi għalihom qegħdin nagħmlu storbju fuq ix-xejn. Qegħdin naġbuha fuq ix-xejn, aħna l-adulti b'mod speċjali. Imma naħseb li hemm numru ta' nies illi mhux żgħir lanqas illi jħossu blukkat. Iħossu blukkat, kważi għalih id-dinja waqfet, id-dinja spiċċat. Jiġifieri lanqas hemm iktar sens ta' stennija, lanqas qegħdin jaħsbu li xi darba jew oħra nistgħu nkunu aħjar. Imma tant għandhom is-sens tal-immedjatezza issa u kważi jekk jaħrab l'issa ma jkolli xejn iktar f'idejja, li jħossuhom verament blukkati. Is-sensazzjoni l-iktar ġenerali jekk li forsi tirrenja almenu skont l-impressjoni tiegħi hija sensazzjoni ta' inċertezza. Ma nafux se jiġri. Naħseb li din hija komuni f'ħafna nies. Allura komuni kemm f'dawk illi qegħdin jistennew li jgħaddi kollox kemm jista' jkun malajr, allura qisu l-idea tal-vaccine li se joħroġ malajr għada jew il-ġurnata ta' wara, kif ukoll dawk li jħossuhom iblukkati, din is-sensazzjoni ta' ma nafux se jiġri, tal-insikurezza kbira. Fl-istess waqt l-insikurtà u xek l-insikurezza titfana f'sitwazzjoni ta' indeċiżjoni.
Meta inti ma tkunx ċert, allura ma tkunx taf x'inhu l-aħjar li tagħmel. Nieħu eżempju sempliċi, jiena segwejt diversi koppji li kienu diġà preparaw it-tieġ, pereżempju għal dan is-sajf li għadu kif għadda, imbagħad ma jafux se jagħmlu, jekk hux se jagħmluh fl-aħħar tas-sajf, jekk hux se jħalluh għal wara s-sajf, għax kien hemm l-idea li forsi wara s-sajf l-affarijiet jistgħu jkunu aħjar, jekk hux se jagħmluh is-sena ta' wara, jiġifieri kien hemm u dan kien jinvolvi wkoll ħafna flows ukoll, biżijiet u żgur. Interessanti għax din l-inċertezza li l-bniedem tneħħilu dak l-illużjoni li jista' jikkontrolla kollox. Jiena naħseb li din hija waħda mill-iktar affarijiet li tina ġewwa fil-COVID li ma nistgħux nikkontrollaw kollox. Għax li l-bniedem, l-idea li l-bniedem jista' jikkontrolla kollox, fi kliem ieħor li l-bniedem iħossu xi ftit Alla, għax huwa Alla li jista' jikkontrolla kollox sa ċertu punt, insomma, imma din l-idea qisu tal-bniedem divinizzat waqgħet u sfaxxat fix-xejn bħalissa. U naħseb li din tagħtina ftit ġewwa l-kol kemm aħna, taffettwana xi ftit. Dal-waqt ħajkunna ċans li nkomplu niftħu aktar fuq dan. Il-fatt li l-bniedem ma jistax jikkontrolla kollox. Allura la jaf, ħajprova jikkuntenta minn kollox lilu nnifsu. Issa, niddiskutu din dal-waqt wara li nsegwu dan il-filmat flimkien ma l-istoriku tal-arti Hilary Spiteri, sejrin illum inżuru il-Konkatedral ta' San Ġwan, hemmhekk se nħarsu l-fuq għaliex se nħarsu lejn is-saqaf u naraw ftit il-biċċa xogħol sabiħa illi fih. F'dawn iż-żewġ waqfiet li għandna fir-rokna tagħna ta' Sensilena ninsabu proprju hawnhekk, fil-Belt Valletta fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Hekk proprju ninsabu fil-qalb tħabbat tal-Barokk, mhux biss Malti imma internazzjonali. Kif tafu diġà bdejna nitkellmu fuq l-aspett dekorattiv u kif evolva fil-knejjes tagħna kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Morna diversi siti, bdejna mill-katakombi. Saħansitra l-ġimgħa li għaddiet tkellimna ftit anke fuq stil rinaxximentali. Imma proprju jekk hemm xi ħaġa li timmarka ħafna l-element dekorattiv f'pajjiżna huwa l-Barokk. Il-Barokk huwa dak l-istil li ġeneralment nabbinawh mal-kavallieri. Il-wasla tal-kavallieri f'Malta fis-seklu 16 kien strumentali sabiex jintroduċu dan l-istil. Propju wara l-assedju l-kbir, meta il-Gran Mastru Jean Parisot de Valette iddeċida li jibni l-Belt Valletta, insibu li waħda mill-ewwel binjiet kienet dik tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Knisja konventwali, knisja li sa mill-ewwel pjanijiet kellha tkun ċentru, kellu jkun ħabb ta' arti u anka reliġjon u spiritwalità. L-Ordni tal-Kavallier ta' San Ġwan kienu kalamita għal talent internazzjonali f'Malta. Infatti fis-seklu 16 insibu li diversi artisti ta' kalibru internazzjonali żaru Malta. Fosthom l-artist ċelebri Michelangelo Merisi minn Caravaggio. Artist ieħor ċelebri li ħalla l-marka tiegħu fil-Konkatedral ta' San Ġwan huwa Mattia Preti, li oriġina mill-Kalabria. Isib ruħu iktar tard wara li ħadem f'Ruma, f'Napli, isib ruħu f'Malta. U propju wieħed mill-ewwel xogħlijiet ta' daqs monumentali ikun il-Konkatedral ta' San Ġwan. Kif Mattia Preti jiġi elevat għal grad ta' kavallier, wieħed mix-xogħlijiet li huwa jiddona bħala passaġġo ikun id-dekorazzjoni tal-volta ta' din il-knisja. Knisja li ġiet mibnija fuq arkitettura manjerista. Hekk propju dan is-saqaf li jaf l-oriġini tiegħu fis-seklu 16, Mattia Preti jiddeċidi li juża stil aħna ngħidulu ta' kwadratura u ta' sotto insu. Żewġ stili li jagħtu dil-impressjoni din l-illużjoni li s-saqaf qed jinfetaħ għas-sema.
Wieħed meta jħares il fuq jinnota wkoll l-eżaltazzjoni li nsibu li l-qaddis patrun tal-ordni, San Ġwan il-Battista. U hawnhekk propju il-ġenju tal-preti jidħol fis-seħħ. Il-għalixu bl-iskema li joħloq u l-kompożizzjoni li joħloq jagħtina indikazzjoni ċara tal-ħajja ta' San Ġwan il-Battista, ta' episodi li jsawru l-ispiritwalità tal-ordni u wkoll jagħti l-element li ħafna dak iż-żmien kienu jfittxu propju fl-ispirtu tal-Konċilju ta' Trentu dik l-ispiritwalità li anka l-ordni kienet qed tħaddan dak iż-żmien. Tajjeb li ngħidu li Mattia Preti jibda dan ix-xogħol u ikun fl-aqwa żmien tiegħu, fl-apiċe tal-karriera tiegħu. Wara perjodu Ruma u anke f'Napli, bl-influwenzi li ħa minn dawn iċ-ċentri anke saħħansitra l-arti ta' Venezja, huwa jiġi hawn u joħloq dan l-isbaħ kapolavur li ipoġġi lil Malta fuq il-mappa internazzjonali. Nirġaw lura għad-diskussjoni tagħna flimkien ma' l-Isqof ta' Għawdex, Monsignor Don Anton ma' flimkien miegħu illum qegħdin niddiskutu propju ir-realtà illi qegħdin ngħixu illum. Qabel ma segwejna lil Hilary propju waqafna fuq dan il-punt illi f'daqqa waħda il-bniedem qed jinduna li ma jistax jikkontrolla kollox, m'għandux l-apparat, m'għandux l-ideat kollha illi jistgħu jsolvu kollox. U allura jista' jkun illi l-bniedem jekk jista' jagħmel xi ħaġa jagħmilha llum bl-Ingliż tisjaħ self gratification illi jien nikkuntenta lili nnifsi issa illum għax issa għandi kif se nkun il-lejla għada ma nafx. Ekku jiena naħseb li din hija karatteristika tal-bniedem tat-tielet millenju u xek tat-tieni tielet millenju. Il-bniedem digitali u xek li permezz ta' touch kollu kollox fidejh malajr u aktar ma jgħaddi żmien kull ma jitlob jiġih iktar malajr, iktar jakkwistaħ malajr. Naħseb li il-Covid waqgħet ftit fi kriżi din l-illużjoni tal-gratifikazzjoni li semmejt inti li wieħed jista' jakkwista kif irid, x'ħin irid, kemm irid, naħseb li jiżarmat xi ftit. Jiena naħseb li waħda mid-diffikultajiet il-kbar li għaddejjin minnha bħalissa hija n-nuqqas ta' kapaċità illi naċċettaw is-sitwazzjoni kif inhi. Għalfejn ngħidu dan għax meta diġà nibdew nħarsu wara l-Covid jew inkella inqisuha biss bħala qisu ġebla li hemm fin-nofs bħala tfixkil rridu ngħaddu li rridu naqbżu malajr, x'jiġrilna? Jiġrilna li l-ewwel qabel kollox ma napprofittawx mill-mument ta' issa. Il-moment ta' issa jispiċċa qisu sospiż, qisu mhux tagħna da, qisu mhix xi ħaġa li tappartieni lilna, imma hi xi ħaġa li qisu ta' barra minn hawn, qisu xi ħaġa extraterrestri li ma kellix tmissna u allura dan x'jagħmel dan lilna jbedna mir-realtà. U meta l-bniedem jitbiegħed mir-realtà, x'jiġrilu? Jiġrilu li r-reazzjonijiet tiegħu u xek, ma jkunux riżoluttivi tassew, ma jsib soluzzjonijiet ta' veru, mhux qed nitkellem issa dwar il-vaccine, għax dak jagħmlu x-xogħol tal-vaccine jagħmlu minnu espert u xek fil-kamp tax-xjenza. Però qed nitkellem pereżempju fejn jitlu relazzjonijiet umani, pereżempju, u xek. Naħseb li waħda mid-diffikultajiet il-kbar li qegħdin ngħixu hija li l-istess persuna li inti għandek bżonn li inti tixtieq tħaddan, li inti tixtieq li tissapportjak jew tissapportja fil-mument l-iktar jiebes, fil-mument tal-kriżi diffiċli, tispiċċa persuna perikoluża. Tispiċċa persuna u l-ambigwità għaliex għax jista' jkun li din il-persuna qed iġġor il-virus u tista' tagħtihulek. Interessanti allura qisu kieku aħna jkollna niffukaw u nirriflettu ftit iktar fuq il-limiti tal-bniedem jew fuq l-ambivalenza tal-bniedem.
li l-bniedem u mamul, kull bniedem u mamul minn sabiħ u minn inqas sabiħ. Kieku jkollna nivvalutaw iktar u xek ir-realtà tal-persuna kif qed tallimilna bħalissa u xek din il-kriżi li għaddejjin minna. Kemm nistgħu nkunu ta' support għal xulxejn, jekk inkunu attenti għal xulxejn, jekk ikollna rispett lejn xulxejn, u minn naħa l-oħra kemm nistgħu nkunu ta' periklu għal xulxejn, jekk jien naħseb fija biss, jekk jien ma nagħtix każ tal-ieħor, jekk jien ma nagħtix każ tal-oħra. Imma din mhix sempliċement marbuta mal-COVID, din marbuta mal-ħajja kollha kemm hi. Imma l-COVID u xek. Ġabitna nse, da bħal meta jiena inkun imbati bl-arqub għaxjuġani, forsi nkun weġġajtu fil-passat, u minna li għaddili, ma meta nkun taħt stress, jew mobbi, dak l-arqub se nħossu. Allura hija illużjoni illi m'għandix diffikultà f'arqubi. Hija illużjoni li meta tiġri sitwazzjoni bħal din, bħal meta l-COVID, imbagħad tikxef il-verità u xek tal-qalb, tal-moħħ, tar-realtà tal-persuna, tal-bniedem. Fil-bidu tal-programm semmejt li dan huwa żmien ta' stennija. U naħseb din illum hija waħda mill-iżjed affarijiet diffiċli illi jagħmel il-bniedem, illi tistenna. U f'moħħi tiġi dik iż-żerrija illi propju tistenna biex timbed, biex tikber u biex issir xi ħaġa sabiħa. Jista' dan iż-żmien ta' stennija isarraf ukoll f'xi ħaġa sabiħa forsi anke fil-familji tagħna. Jien se nsemmi eżempju naħseb li prattiku li jiftiem. Milux li tqajt ma' koppja ġew jitolbu parir. Tifel ta' 19 years li iddettalhom lilhom u lill-missieru li ma karozza jixtrulu wara li diġà kienu xtrawlu karozza ta' 18 years meta laq l-18. Għaliex il-karozza kien ħabad bija, issa ta' 19 years irid karozza oħra. U jiena meta provajt nindaga ftit hekk u mmur lura, indunajt li din il-koppja mingħajr ħtija tagħha, mingħajr ħtija tagħha. Tant stennieta lil din it-tarbija illi meta ġiet fawrita imlieta mhux biss b'dak li kellha bżonn u b'dak li ridet, imma biktar minn dak li kellha bżonn. U allura biżżejjed dik it-tarbija kienet tokrob ftit tibki ftit biex dak kollu li hu possibbli l-ġenituri kienu jagħmluh b'tali mod illi din it-tarbija tkun sodisfatta għal kollox. Issa din hija huwa nuqqas ta' servizz li nistgħu nagħmlu fl-edukazzjoni tat-tfal tagħna għaliex. Għax meta naġixxu b'dan il-mod, mingħajr l-ebda intenzjoni ħażina, assolutament, jiġifieri kollu b'intenzjoni tajba u brida tajba għax inħobbu l-tfal tagħna, imma meta naġixxu b'dan il-mod ma' wliedna x'ikun qed jiġri. Inkunu qegħdin inbaxxu dejjem iktar u xek l-għadba tal-frustrazzjoni, il-kapaċità ta' stennija, il-kapaċità ta' sopportazzjoni, ta' dbatija, illi meta jikber il-bniedem se jkollu. Umbagħad meta jkun għadu żgħir u xek darba jrid mobile tista' tixtriulu, imbagħad irid tablet tista' tixtriulu. Imma meta jibdew l-affarijiet il-kbar, imbagħad tibda ssir diffiċli anke għall-iktar nies li huma sinjuri. Il-problema fejn qiegħda? Illi dan it-tifel m'allimniex biżżejjed u xek. Waħda mill-iskill fundamentali tal-ħajja il-kapaċità illi jistenna, il-kapaċità illi ma jiġix kollox kemm tfaqqa subajk. Imma tistenna u taħdem għalija anke kultant b'sens ta' sakrifiċċju biex meta takkwista inti tieħu gost bija. U tkun xi ħaġa sabiħa. Eżatt, eżatt. Jien nara marbuta ħafna ma' din in-nuqqas ta' kapaċità li nistennew. Wieħed jista' jistaqsih anki f'kuntatti sempliċi ma' ħbieb jew ma' persuni oħra, kif għaddew il-ġranet tal-COVID? Ix-xhur tal-COVID, x'sensazzjoni kellek huma għaddejjin dawn il-ġranet tal-COVID? Jistgħu qed ngħixu f'ħolma. Jissu kollox flajru, kampat flajru, jissu qegħdin ngħixu fis-sħaba. Waqt li din hija r-realtà, hija parti mir-realtà. Illi rridu naċċettaw mhux fis-sens li nkunu kuntenti bil-COVID, imma naċċettaw li qed ngħixu f'din is-sitwazzjoni. B'tali mod li minna noħorġu nisfruttaw l-aħjar modi. Jiena inħobb ngħid u nixtieq li kelli iktar ċans nirrifletti mhux waħdi ma flimkien ma' oħrajn fuq din is-sitwazzjoni li qed ngħixu. Għax jidher li jien li s'issa isnija aktar bħala tfixkil milli bħala opportunità. U jiena nemmen illi bħal kull sitwazzjoni oħra li minna jgħaddi l-bniedem,
din is-sitwazzjoni li tidher daqshekk forsi kera u daqshekk li tillimitana, limitanti, hija sitwazzjoni wkoll illi nemmen li minna jistgħu jitnislu ħwejjeġ sbieħ, esperjenzi sbieħ. U jiena nemmen li jekk inħarsu madwarna diġà daw l-esperjenzi nistgħu narawhom, pereżempju kemm ġirien, pereżempju saru jafu aktar lil xulxin, kemm taw każ iktar ta' xulxin, għax mhux min kien kwarantina, min forsi messu l-virus, allura rid min jgħinu, min forsi kien vulnerabbli, allura interessanti, dawn huma valuri li aħna ma nistgħux inqisuhom bħala eċċezzjoni marbutin ma' sitwazzjoni li mhux suppost tkun tal-COVID. Dawn huma hija realtà importanti fil-ħajja tal-umanità, fil-ħajja tal-bniedem, illi għandha tkun f'kull tip ta' normalità. Jiena nieħu gost ħafna u x'hekk insejħilha normalità ġdida. Kif sejħula u x'hekk l-awtoritajiet. Normalità ġdida. Imma naħseb illi tagħmel ħafna sens. Dan ma jfissirx li rridu nkunu fatalisti u ngħidu isma' m'hemmx taċċettaha kif inhi le. Irridu niġġieldu u nitħabtu biex nelbuha u dan nittama li qed isir. Ikunna l-aħħar ftit ħin biex ukoll nagħlqu fuq dawn il-ħsibijiet, imma qabel xejn nixtieq nistieden lil Father Paul Ketkut il-Ġeżwita li kull ġimgħa jkun qiegħed jagħtina aktar esperjenzi ta' dak li huwa għex fil-belt ta' Kalkutta fl-Indja flimkien mal-Qaddisa Madri Teresa, dejjem xi aneddotu ħelu interessanti illi minnu nitalmu l-koll. Mela darba kont qiegħed nassisti għal ċerimonja tal-aħħar voti tas-sorijiet ta' Madre Teresa, il-voti solenni, u kien hemm jiġifieri knisja nies, u jiena kont qiegħed bil-qiegħda ħdejn Madre Teresa wara r-ringiela ta' sisters żgħażagħ li qed jieħdu l-voti tagħhom. U qiegħed hemmhekk. U ħin minnhom dina Madre Teresa konna qegħdin eżatt wara r-ringiela ta' sorijiet tal-kubtejhom jew bil-qiegħda xi sorijiet ta' Madre Teresa bil-qiegħda fl-art dejjem l-istil tagħhom. U ħin minnhom nar Madre Teresa qamet minn fejn kienet, resqet il-quddiem u qabdet is-sieq ta' waħda mis-sisters li kienet qed tħares in-naħa l-oħra sintendi. U rranġatilha saqajja bil-qorra li tagħha. U għomlet la pożizzjoni oħra, mbagħad ħadejja. Qalt li I think she was uncomfortable like she was. She was uncomfortable. Ma kienx komda hekk. U jiena f'qalbi hekk qed tara x-sensitività ta' mara illi kapaċi tinnota l-iskumdità ta' soru fost xi 30 jew 40 li kien hemm. Nies kemm trid quddiem wara, imma hija kienet kapaċi tara l-iskumdità ta' dik is-soru waħda li kellha saqajha f'pożizzjoni skomda. U għamlet xi ħaġa dwarha. Ma kienx kuntenta illi tara biss. U dik ġallitni naħseb x'jiġifieri tħobb u x'inhi d-differenza meta inti tħobb lil xi ħadd. Għax inti mhux li tara minn barra, imma li tara l-persuna minn ġewwa u li mħabba biss tagħtik dik il-kapaċità u tara minn ġewwa mhux għax toqgħod taqta' jew timmaġina, imma għax li mħabba ġalek tħoss lil dak li l-maħbub qed iħoss. U dak li l-maħbub qed iħoss se tagħmlu tiegħek. U allura inti se tkun ħaġa waħda mal-persuna. U x'differenza tagħmel il-ħajja? Aħna rridu insolvu l-problemi tal-oħrajn. Imma il-biċċa mhux kemm se ssolvi billi nagħtik il-flus ħalli jkollok x'tiekol, imma li noqgħod hemmhekk miegħek meta inti qiegħed tiekol. U ntik mill-ikel tiegħi u naqsmu tiegħi, x'differenza? Għaliex l-imħabba tagħmel il-qlub ħaġa waħda u tina sensitività li mingħajrha ma narawx in-nies, naraw il-problemi.
Għax il-problema tal-faqar, għax il-problema tal-housing, għax il-problema, u naraw il-ħin kollu l-problemi u n-nies ma nindunawx bihom. Allura, dina għalija kienet lezzjoni kbira, dejjem ara u ħoss il-problema l-ewwel billi tħobbu, u mbagħad billi tipprova tifhmu. L-aħħar ftit ħin huwa din l-edizzjoni ta' Sensilena tal-lum li tfal jien qabel ma jorqdu ngħidilhom maħseb xi ħaġa sabiħa illi ġratlek illum. U għid grazzi kbira tagħha. Is-sens ta' gratitudni jekk ikun iżjed preżenti fil-ħajja tagħna. Jista' anki f'mumenti li nkunu qegħdin ngħixu diffiċli, stressanti għaliex veru aħna tkellimna hekk illum, imma jifmoħħi ġuni nies illi qed jitħabtu biex jaqlaw lira bħalissa għax ma jistawx, għax il-business tagħhom spiċċa inbidel kompletament bil-COVID. Naħseb illi kif spjegajt tajjeb inti, jiġifieri ma nistgħux inħarsu lejn wiċċ wieħed biss tal-medalja u rridu nħarsu lejn iż-żewġ aspetti ta' dan iż-żmien, l-aspett qiebes u l-aspett ukoll pożittiv. Naħseb hekk ħadd gost nisemek tgħid li t-tfal tiegħek tipprova tibnilhom din l-attitudni, hija attitudni mentali, attitudni mentali li aħna nitalmu nifukaw ukoll fuq il-pożittiv. Ngħid ukoll għax ħafna drabi faċli nifukaw fuq il-negattiv u l-pożittiv ninsewħu. Aħna għajnejna jistgħu jaraw 180 degrees, mhux hekk? Imma l-180 degrees l-oħra ma jarawhomx. Ħafna drabi fuq ix niffukaw dak jieħilma moħħna mhux hekk. U jista' jiġrilna li ngħixu dawn l-illużjonijiet. F'liema sens, jiġifieri l-illużjoni li ħajti hija disgrazzja kollha kemm hi. L-illużjoni li ħajti hija kollha kemm hi problemi, diffikultajiet. U ma nistax nmerija persuna bħal din, ma nistax jidhirha li mhux veru, ikun veru, però l-interpretazzjoni jew il-viżjoni tkun parzjali, tkun biċċa biss. Għaliex qiegħed ngħid dan? Għax jekk jien m'iniex konxju ta' dak li rċevejt, allura ma nistax nirringrazzja. Jekk jien inħoss li dak kollu li jien jew dak kollu li għandi ġibtu jien bidejja, sejti tiegħi nnifsi, l-ewwel nett mhux veru, hija immaġinazzjoni. Imma mbagħad hux hekk jiena ngħix propju id-diffikultà tal-pretensjoni, nippretendi iżjed u tal-kompetizzjoni. Alla ħareġ xi ħadd imisli dak li għandi. Waqt li jekk jien konxju li rċevejt, jiena ngħix il-grazzja tal-gratitudni, id-don tal-gratitudni. Mhux nippretendi imma nirringrazzja lill-Alla jew lil dawk ta' madwari ta' dak li għandi. U mhux biss, ngħix ukoll il-kondiviżjoni. Jekk jien konxju milli rċevejt, ngħix il-kondiviżjoni x'tagħmilli tpoġġini f'relazzjoni sabiħa mal-oħrajn meta naqsam nixxerja mal-oħrajn. Allura naħseb li din l-attitudni mentali jekk tagħna, attitudni pożittiva, positive thinking, naħseb li rridu nħadmuha iktar fil-ħajja. Grazzi immens tal-li propju stajt niddiskuti wkoll anki dawn il-sibijiet flimkien miegħek, flimkien mat telespettaturi ta' TVM2 illi llum kienu qegħdin isegwu edizzjoni oħra ta' Sensilena. Ħajr għal James the Meg Design and Interiors lil ProTrade u tinsewx li repetizzjoni ta' dan il-programm ikun magħkom għada il-ħamis fis-satejn ta' wara nofsinhar kif ukoll il-ħadd filgħodu għal ħabta tal-11:15. Jiena ser insellmilkom u nistidinkom iżommu l-appuntament tagħkom mal-magħna bħallum ġimgħa.